L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA nadiet l-EU Funding Helpdesk, servizz ġdid komprensiv u ċentrali li għandu lan li jagħti gwida u informazzjoni lil min iħaddem u jixtieq jaċċessa fondi Ewropej u nazzjonali. Dan il-helpdesk se jkun punta referenza biex jissimplifika l-proċessi u jipprovdi tarif ċar, affidabbli u aġġornat fuq opportunitajiet ta' finanzjament. Il-koordinatur tas-servizz Kurt Curtis spjega kif l-EU Funding Helpdesk twilet mill-proġett Unlock frott l-Erasmus Plus li sar b'kollaborazzjoni ma' żewġ għaqdiet mhux governattivi, waħda minn Malta u oħra mill-Portugal. L-għan ta' dan il-proġett kien li noħolqu dan is-servizz ġdid li EU Funding Helpdesk li jagħti support ta' assistenza ta' informazzjoni ta' training u kif ukoll assistenza diretta lil membri tan-negozji tagħna biex inkunu nistgħu ngħinuhom iktar biex jaċċessaw fondi tal-Ewropa u dawk ukoll lokali li huma aċċessibbli għalihom. L-iskop ewlieni tas-servizz huwa li jgħin lill-membri identifikaw l-iskemi l-aktar rilevanti għalihom, jifhmu l-kriterji ta' eligibilità u jiġu mejjuna jimlew l-applikazzjonijiet biex eventwalment jibbenefikaw minn strumenti ta' finanzjament li jistgħu jsaħħu it-tkabbir u l-iżvilupp tagħhom. Is-servizz jopera fuq 3 pilastri ewlenin: sessjonijiet ta' informazzjoni online, taħriġ speċjalizzat biex isaħħu l-ħiliet u l-esperjenza ta' min iħaddem fil-proċess tal-finanzjament u laqgħat individwali mesperti biex jigwidaw direttament lill-membri kif għandhom isibu l-aħjar opportunitajiet għal investimenti differenti. Il-Ministru għal-Fondi Ewropej Stefan Drindu Azzopardi tenna l-importanza li l-pajjiż jinvesti aktar fin-negozji u semma fond speċifiku ta' 30 miljun euro għal formazzjoni u l-infrastruttura diġitali għan negozji żgħar. U sostna li l-bidliet maġla fid-dinja ta' teknoloġija jeħtieġu aktar taħriġ biex in-negozji jaraw ir-realtajiet il-ġodda bħala opportunitajiet għal riżultati aħjar.